Is-setturi ekonomiċi li investa fihom il-Partit Nazzjonalista għadhom taħallu l-frott sal-lum il-ġurnata u xhieda ta' dan huwa l-investiment kontinwu li qed isir mill-Grupp Sigma li għadu kif inawgura binja ġdida minn fejn qed jopera. Din il-ġimgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu l-opportunità li jżur din il-binja ġdida sa' Sigma f'Ħalbalzan fejn madwar 89 persuna taħdem f'dawn l-uffiċini fis-settur tal-gaming. U ingħata merħba sabiħa mill-moħħ wara Sigma, Eman Pulis, kif ukoll mis-CFO Clive Terribile u CEO Emily Mikallef li dawruh mal-binja. Bernard Grech iltaqgħu wkoll mal-ħaddiema li jaħdmu fis-sales, fil-finanzi, id-Dipartiment tat-Taħriġ u Newsroom ta' Sigma li taħdem 24 siegħa kuljum. Għall-Partit Nazzjonalista l-industriji huma importanti ħafna għaliex dawn huma l-industriji li jkomplu jipprovdu impjiegi ta' kwalità. Bla dubju, il-pilastri ekonomiċi fosthom anki il-pilastri tal-servizzi finanzjari u l-gaming li kienu pilastri illi welled Gvern Nazzjonalista sal-lum għadhom irrendu ħafna flus lil pajjiż, għadhom jipprovdu lil ħaddiema tagħna l-żgħażagħ tagħna l-professjonisti tagħna impjiegi ta' kwalità. Bernard Grech fakkar li biex setturi ta' kwalità jibqgħu jiżdiedu tinħass il-ħtieġa ta' aktar investiment. Importanti li nibqgħu ninvestu f'dawn is-setturi, importanti wkoll però li narfu anke niżviluppaw setturi ġodda għaliex kontinwament id-dinja miexja l-qudiem ikun hemm opportunitajiet ġodda u dawn l-opportunitajiet iridu jiġu utilizzati. Jiena nibqa' anka għaliex diġà għamilna din l-weda u allura ħantenni l-weda tagħna li Gvern Nazzjonalista ġdid mhux biss ikompli jsaħħaħ dawn it-tip ta' setturi ekonomiċi imma wkoll iwellet setturi ekonomiċi ġodda biex il-poplu tagħna ikollu opportunitajiet oħra u aħjar biex iż-żgħażagħ tagħna jkollhom iktar fejn jimirħu. Eman Pulis min-naħa tiegħu spjega kemm importanti li dawn il-laqgħat jibqgħu isiru. Dejjem importanti li nżommu kuntatt ma' kulħadd. Il-kap tal-Oppożizzjoni meta tlabna li nitaqgħu miegħu u mal-partit dejjem semgħuna. Ġifieri kuntent ħafna li dialogu kien għadu u m'għandix dubju li ħajbqa' għaddej. Fil-preżent Sigma topera f'6 pajjiżi madwar id-dinja, fosthom Malta, Limassol, Manila, Sao Paulo, Noida u Belgrad, b'operat ta' madwar 250 persuna. Matul din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mid-deputati Bernice Bonello, Alex Borg, Jerome Caruana Cilia u Stanley Zammit.